Il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidia Abela, iltaqat mal-kontingent Malti li sejħu sem fil-lob tal-Olimpjadi Speċjali li se jsir fil-kapitali Ġermaniża, Berlin. L-Olimpjadi Speċjali se jsiru bejn 17 u l-25 ta' Ġunju li ġej, bit-tema Unbeatable Together, u Malta se tkun tiġi rappreżentata minn 22 atleta. F'ċerimonja uffiċjali li saret fin-Naxxar, Dr. Abela fakret fl-Olimpjadi Speċjali li saru Malta bħal dan iż-żmien sena. Dak żmien il-President tal-Special Olympics Europe, David Evangelista, kien iddeskriva lil pajjiżna bħala eżempju tal-inklusività ta' persuni li għandhom kapaċitajiet differenti. Hija kellha kliem ta' inkoraġġament għall-atleti. Special Olympics hija ċelebrazzjoni waħda ta' abiltajiet differenti u dak li se nkunu qegħdin nagħmlu f'Berlin niċċelebraw l-abiltajiet tal-atleti kollha tagħna li se jkunu qegħdin jirrappreżentawna. Id-Direttur Nazzjonali ta' Special Olympics Malta u kap tad-Delegazzjoni Maltija l-Olimpjadi Speċjali Anna Kalleja qalet li wara taħriġ kontinwu b'determinazzjoni l-atleti jinsabu lesti biex jirrappreżentaw lil pajjiżna. Hija ringrazzjat lil Sport Malta u lill-Gvern tal-li taw l-għajnuna meħtieġa sabiex l-atleti kollhom opportunità biex juru il-kapaċitajiet tagħhom. Tinħarsu l-qoddim li ovvjament inġibu xi riżultati sbieħ u xi medalji anke għal Malta. Tkellimna ma' wieħed mit-22 atleta li se jkunu qed jikkompetu f'Berlin u esprima l-emozzjonijiet ta' ċitament kif jinsab inqas minn xahar il-bot mill-avveniment, saħaq li huwa determinat li jikseb ir-riżultat tajjeb. Nixtieq li nżomm miegħi huwa r-riżultat u tajjeb jew ħażin. Nikku tajjeb inkompli nibni fuq u lekku ħażin, nar fejn mort ħażin u nimprovja għal World Games li jmiss. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima.